Qalb imtertqa u bit-tama li kalma xi daqsxejn ir-riħ li ħakem lil pajjiżna fl-aħħar sigħat, is-sibt id-dilettanti tan-nar minn 13-il kamra tan-nar kienu qed jippreparaw l-irdieden għall-Festival Annwali tan-Nar tal-Art fuq il-Fosos tal-Furjana. Il-festival jittella lejlet il-festa ta' San Publiu li hi meqjusa bħala l-waħda li tiftaħ l-istaġun tal-festi f'pajjiżna. Minkejja ħafna mid-dilettanti tan-nar bħal dan iż-żmien ikunu mħabbtin bil-preparazzjonijiet tal-lob tan-nar tal-festa tagħhom, xorta waħda jiddedikaw ammont ta' ħin sabiex jipparteċipaw f'dan il-festival li jinvolvi ħafna xogħol. Ħajara spettaklu, sinkronizzar, show timing, ġifieri timing tal-diden kuluri, hemm ħafna xogħol preparat minn sħabi u t-tim kollu. Meta wieħed qed isemmi ingranaġġi biex niftehmu bl-Ingliż ngħidulhom gears. Gerijiet li jidħlu wieħed ġol ieħor, kollox ikun maqgħud f'ħaġa waħda, bil-funtana ndawru r-raddiena u joħorġu l-movimenti. Imqassijiet meta qed nitkellmu fuq affarijiet maħdumin bl-injam jew ġieli jkunu maħdumin bl-alluminju. F'dan il-każ qegħdin maħdumin bl-injam u jaħdmu b'dik il-forma l-istess kif jaħdem l-imqass. Ix-xogħol fuq l-irdieden jibda minn ħafna xhur qabel bl-ewwel xogħol ikun it-tħażżis tal-pjanti, imbagħad it-tfassil tal-ħadid, xogħol tal-Assoċjazzjoni tan-Nar 11 ta' Frar ta' San Ġwan. Tuża ċertu programmi biex tiddiżinja kollox u anke jkollok il-qisien u kollu stabbilit. U mbagħad tagħmel dik li ssejħula simulation biex bekk inti tara r-reddiena taħdem u tkun taf eżatt x'ħajjiġri u tista' tivviżwalizza d-disinn aħjar. Il-pjanti imbagħad jgħaddu f'idejn il-ħaddiet issa biex jibni r-raddiena. Nħossib li nixru dak kollu li għandna bżonn u nibda nqatta' bil-mod il-mod. Niġbor kollox settijiet għalihom biex ma jkunniex taħwit u mbagħad nibdew wara li nkunu qattajna kollox nillimaw u nibdew nlestu t-toqob u mbagħad nibdew il-proċess biex naqdu kollox bil-welding. Hemmhekk għandek xogħol metikolus għax jekk inti tieħu żball u mbagħad isek titfa' kollu il-proċess kollu jiġi ħażin. Intant is-sibt wara nofsinhar id-dilettanti tan-nar flimkien mal-organizzaturi kellhom rashom mistrieħa li r-riħ kien mistenni jbatti għal filgħaxija, però jekk hemm il-darba l xi raġuni l-festival jitħassar minħabba l-maltemp kollox jinsab ippreparat sabiex dan isir l-għada x'in tidħol l-istatwa ta' San Publiu.